L-akbar legat ta' gvernijiet laburisti mill-2013 lawn kienet it-trasformazzjoni tas-suq tax-xogħol għan-nisa. Minn 4 minn kull 10 nisa ta' età ta' xogħol li kienu jaħdmu fl-2012, illum dan tela għal 7 minn kull 10, b'Malta tibdel it-track record mill-pajjiż bit-tieni lanqas rata ta' impjiegi fost in-nisa għal dak bil-5 l-aqwa rata, frott ta' miżuri meħuda minn gvern laburista. Studju riċenti miċ-Chief Economist tal-Bank Ċentrali Dr. Aaron Grek ikkalkula li 2 minn kull 3 impjiegi li kellna fl-aħħar 10 snin kienu kawża l-inċentivi li nataw mill-gvern wara l-2013. Jirriżulta li fl-aħħar 12 sena l-ammont ta' nisa jaħdmu rdoppja minn 64,400 għal kważi 130,000. Il-porzjon ta' nisa li jaħdmu part-time biss naqas bi 18% kawża ta' ekonomija b'saħħitha u childcare b'xejn. L-ammont ta' nisa f'kariga maniġerjali jew professjonisti tela minn inqas minn 18,000 fl-2012 għal kważi 45,000. Qabel il-bidla fil-gvern fl-2013 idħul medju wara t-taxxa tan-nisa kien ta' 12,300 euro fil-waqt li sas-sena li għaddiet dan kważi rdoppja għal 21,300 euro. L-ammont ta' nisa f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqas minn 22% għal 20%, bit-tnaqqis ikun limitat mill-fatt li gvern laburista sab sitwazzjoni ħażina taħt gvern nazzjonalista. Gvern laburista wettaq ħafna riformi fejn jidħlu pensjonijiet, inkluż introduzzjoni ta' bonus għal nisa li ħallsu l-bolol, imma mhux biżżejjed biex jikkwalifikaw għal pensjoni, kif ukoll il-konsiderazzjoni ta' bolol imħallsa bejn 16 u 18 li qabel ma kinux jiġu inkluża fil-kalkolu tal-pensjoni. Dan fil-waqt li tal-akbar żidiet fil-pensjoni minima tar-romol u tal-miżżewġin li qatt tingħataw fl-istorja. Bir-riżultat ta' dan u tar-riformi biex aktar nisa jibdew jaħdmu, il-proporzjon ta' nisa f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa naqas bin-nofs wara l-2013 minn 8% għal 4%. Fis-snin li ġejjin is-suċċess tal-Gvern Laburista fejn tidħol iż-żieda tal-impjiegi tan-nisa se jfisser li dawn se jikkwalifikaw għal pensjoni tagħhom stess. U bekk koppji pensjonanti futuri se jkollhom żewġ pensjonijiet u mhux pensjoni waħda biss. Dan se jkun ifisser titjib kbir fil-livell ta' għajxin tal-pensjonanti f'pajjiżna.